Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima spiċċa wkoll jammetti li l-allima għadhom qed jilmentaw miegħu dwar dak li qed jiġi ppreżentat bħala parti mill-ftehim tal-Gvern mal-Edukaturi. Il-Kunsill tal-MUT kien approva l-qbil propju fil-jum li fih kien jiskadi l-ultimatum li tagħti l-Union lill-Gvern wara li dan baqa' jsabbat saqajh biex jintlaħaq il-qbil dwar il-pakkett finanzjarju. Però l-votazzjoni ġiet posposta wara li l-MUT ma kienx sodisfatta bir-risposta bil-miktub imsejħa finali minant il-Gvern u li ma kienx ser tindirizza l-ilmenti ta' sezzjonijiet ta' edukaturi li jistemmew waqt u wara l-laqa tal-aħħarji. Il-menti li l-Ministru stess sema bihom. Biqbil aħna dak li ġie diskuss fuq il-mejda għaddejnieh. Però l-vot baqa' pospost le Ministru, ġifieri x'ħajkun qed isir ħadkun qed taċċettawhom l-ilmenti. Qed iwieġbek. Mela, aħna nitkellmu mhux mal-edukaturi. Jien personalment kelli feedback minn ħafna edukaturi. Kelli feedback illi jvarja minn dawk l-edukaturi illi qaluli illi jixtiequ ċertu aspetti illi jinbidlu. Bil-Ministru jammetti wkoll li ma spjegax biżżejjed dak li kien hemm fil-ftehim settorali. Għandek diversi aspetti li forsi fl-ispjegazzjoni ma ġewx meqjusa b'enfasi biżżejjed. Sissa din il-kwistjoni għadha mhix solvuta u l-allima għadhom mingħajr ftehim.